Is-support din kienet l-enfasi prinċipali tal-jum dinji dedikat għad Down Syndrome, ġurnata li tfakret bi prominenza madwar id-dinja kollha fejn intqal li kulħadd f'xi waqt ta' ħajtu ikollu bżonn support. F'din il-ġurnata Anne-Marie Grech waslet messaġġ importanti biex bħala soċjetà jingħataw opportunitajiet lil kulħadd huma min huma. Iwaslet dan il-messaġġ permezz ta' filmat illi xandar fuq il-medja soċjali bis-sem ta' diversi tfal u żgħażagħ illi għandhom din il-kundizzjoni. Kull persuna inħolqa unika ta' soċjetana. Approve our support system. Flimkien ejjew naħdmu biex nipprovdu opportunitajiet għal kulħadd. L-Għaqda Down Syndrome International appellat lill gvernijiet kollha madwar id-dinja sabiex isaħħu s-sistemi ta' appoġġ għal min verament jinsab fil-bżonn u f'dan il-jum kienet organizzata wkoll konferenza internazzjonali fil-kwartieri tan-Nazzjonijiet Uniti fi New York bl-enfasi jkun fuq l-inklużjoni.